ġunju kien ix-xahar li fih bdejna nneħħu il-kmiem twal u nilbsu ħwejjeġ aktar ħfief. Ix-xahar li tagħna l-ewwel mewġa ta' sħana tas-sena. Fil-fatt l-ewwel mewġa ta' sħana tal-istaġun żamet 4 tiem bejn l-24 u 27 ta' Ġunju. It-temperaturi tselaw għal 34.2 gradi Celsius fl-24 ta' Ġunju, 35.3 gradi Celsius fil-25, 35 gradi Celsius fis-26 u 35.2 gradi Celsius fis-27 tax-xahar. Skont l-Uffiċċju Meteoroloġiku x-xahar li għadda ġab miegħu temp iżjed sħun u xemxi minn norma klimatika u temperatura medja x-xahar ta' Ġunju kienet dik ta' 26.3 gradi Celsius, jiġifieri 2.3 gradi Celsius aktar minn norma klimatika. L-aktar ġurnata sħuna kienet dik ta' 9 ta' Ġunju, meta t-temperatura telet għal 35.6 gradi Celsius. Fil-waqt li l-ewwel tax-xahar ġab miegħu l-aktar lejl kiesaħ hekk kif it-temperatura niżlet għal 15.8 gradi Celsius. Intant il-baħar ma tantx biex wieħed jifriska, hekk kif it-temperatura medja fuq il-baħar laħqet il-25.1 gradi Celsius. Jum ideali għal-barbecue kien dak ta' 2 ta' Ġunju, hekk kif kien l-aktar jum imdawwal tax-xahar biex xemx tiżreġ għal aktar minn 13 siegħa. Apparti temp iżjed sħun u ġranet itwal Ġunju bqa' kważi kompletament xott, meta l-kwota ta' kemm niżlet xita kienet ta' 5.8 millimetri. L-qawwa medja tar-riħ matul ix-xahar li għadda kienet ta' 5.6 nozz, jiġifieri inqas minn norma klimatika.